Għall-ewwel darba din is-sena aktar minn 9200 student qegħdin jagħmlu l-eżamijiet tas-sekk u tal-medsek mingħajr ħlas. B'investiment ta' €1,500,000, il-Gvern neħħa kompletament il-ħlas minn fuq l-eżamijiet tas-sekk u tal-medsek. Permezz ta' din il-miżura mħabbra fil-budget, kull familja frankat mal-€200 hekk kif uliedhom se jagħmlu dawn l-eżamijiet bla ħlas. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara li jagħmel fil-Kulleġġ San Ignazju f'Talħandaq. Qal li meta nitkellmu fuq l-ugwaljanza nifhmu li kull student ħaqqu li jilħaq il-potenzjal tiegħu irrispettivament mill-klassi soċjali u l-familja tagħhom. Il-Prim Ministru fakkar li wara l-sena li għaddiet il-Gvern raħħas it-tariffi tal-eżamijiet bin-nofs issa qegħdin isiru b'xejn għall-istudenti. Il-Prim Ministru qal li l-familji ma jarawx l-edukazzjoni bħala pis. Fakkar kif kull familja qed tifranka wkoll ma' €700 fis-sena, hekk kif il-Gvern qed joffri wkoll trasport b'xejn għall-iskejjel kollha tal-Gvern, tal-Knisja u tal-Privat. Li naraw li l-familji kollha ma jarawx l-edukazzjoni ta' tfal bħala xi tip ta' pis. U ħafna drabi easier said than done, imma fil-verità hi li dak il-familja li tkun qed tistruggle, dik il-familja li tkun qed tissielet ma' problemi f'mument minnhom tista' tiġi iffaċċjata dara mal-ħajt illi l-edukazzjoni tbagħti minn dan kollu. Filwaqt li jawgura kull suċċess lill-istudenti, il-Prim Ministru appellalhom biex ma jaqtaw qalbhom qatt. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo sejjaħ il-miżura tal-eżamijiet bla ħlas għall-eżamijiet tas-sekk u l-medsek bħala deċiżjoni edukattiva. Deċiżjoni li tneħħi kull raġuni finanzjarja milli żżomm lil xi ħadd lura mill-edukazzjoni. Il-Ministru Bartolo qal li b'dan il-pass kull student se jkun jista' jagħmel dawn l-eżamijiet u jilħaq l-abbiltajiet tiegħu jew tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.